Il-Gvern Malti jinsab sorpriż parir urġenti li għamlet kumpanija tal-avukat Ingliża li qed tinsinwa li l-Istat kien involut fil-qtil brutali tal-blogger Daphne Caruana Galizia. F'istqarrija l-Gvern innota li dawn l-allegazzjonijiet huma bbażati biss fuq informazzjoni provduta mill-klijenti tagħha u qed iqis dan il-parir bħala allegazzjoni serja, irresponsabbli u bla bażi. Għaldastant, din l-allegazzjoni tant serja mhijiex ibbażata fuq provi, imma disprezz li l-klijenti tal-kumpanija għandhom għall-Istat Malti. Ir-rapport li għalih jagħmel referenza il-Gvern ġie mxandar minn oħt Caruana Galizia f'dettalji li batet lill-mezzi tax-xandir. Fil-fatt l-istqarrija tajt li dawn l-allegazzjonijiet mhuma xejn ħlief attentat biex iwaqgħu il-kredibilità u l-awtorità tal-istituzzjonijiet nazzjonali u internazzjonali. Apparti dan din qed titqies fuq kollox bħala offiża u nuqqas ta' rispett lejn il-qrati Maltin dwar każ li qed irid jinstema'. Dan il-parir li l-investigazzjonijiet jitħallew fidejn investigaturi internazzjonali minkejja l-involviment tal-FBI, il-Europol u l-awtoritajiet investigattivi tal-Olanda u tal-Finlandja qed jinftehmu bħala sejħa biex istituzzjonijiet Maltin ikunu eliminati. Pass tenna l-Gvern li hu inkonċepibbli fi stat demokratiku u sovran u insult lejn il-qrati Maltin, kif ukoll l-istituzzjoni responsabbli mill-inkjesta maġisterjali li ntqal li għandha l-fiduċja ta' dawk kollha involuti. Għaldastant, tala l-istqarrija tal-Gvern dan il-parir urġenti mhux xejn għajr is-soltu attakki spekulattivi u mhux informati. Attakki fuq gvern elett demokratikament u l-Istat Malti għal raġunijiet magħrufa biss għal min ikkummissjonhom.